Diskors soċjali favur l-ugwaljanza u drittijiet tal-bniedem. Kien b'dan il-mod li l-President ta' Malta ċċelebrat 42 sena ta' Malta Repubblika. Diskors li sar lejlet il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea f'pajjiż li qiegħed kull ma jmur jikseb suċċess f'diversi sfera. Il-bżulija tagħna l-Maltin, il-ħidma tal-komunità internazzjonali f'Malta li għarfet toħloq il-ġid magħna, l-investiment dirett tal-barrani li għamel dil-art l-estensjoni ta' daru u l-klima politika u ekonomika stabbli waslu biex dan il-pajjiż joħloq il-ġid brata aktar maġla minn ta' ħafna pajjiżi Ewropej. Nieħu pjaċir ninnota ir-rata għolja ta' tkabbir ekonomiku, it-tkattir tax-xogħol, it-tnaqqis fil-qatt, it-tnaqqis tad-dejn nazzjonali u l-parteċipazzjoni akbar tal-mara u ta' persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Bidejja tiqpa' fuq il-polz tal-poplu, il-President ta' Malta uriet it-tħassib tagħha fuq dawk il-persuni li qataw lura. Ikun ta' għajb kbir għar-Repubblika jekk dan il-mument pożittiv għall-ekonomija ma nużawhx biex inkomplu nwaqqgħu il-ħitan tad-differenzi soċjo-ekonomiċi. Repubblika ġusta tieħu dawn id-differenzi bis-serjetà u tindirizzhom b'sens qawwi ta' urġenza. Iżda għandi t-tama li l-miżuri kkontemplati mis-sena d-dieħla se jħallu impatt pożittiv fuq komunitajiet li ilhom ibatu s-snin. Il-President sostniet li matul is-sena li għaddiet l-arja politika komplet titqal u li dan jista' jwassal biex ħafna ġid li qed isir jintesa'. Hija ċanfret ukoll lil min jattakka l-ħajja privata ta' diversi persuni. Fi kliema din hija vjolenza psikoloġika. Hija moralment u etikament inaċċettabbli li xi sezzjonijiet tal-medja tradizzjonali kif ukoll bloggers u individwi qed jindew bis-social media biex tiġi attakkata l-ħajja privata ta' persuni u tal-familji tagħhom, kemm jekk huma fil-ħajja pubblika jew le. Dan jagħmluh biex minn għalihom jinoġbu ma' ċertu sezzjonijiet ta' nies u jiffomentaw il-mibeda fostna. Iżda dan huwa xejn li vjolenza psikoloġika maħsuba fuq il-persuna tal-individwu u mhux kontro argument fuq l-ħsieb jew il-fema tal-persuna. Fjum ir-Repubblika saret ukoll il-parata tradizzjonali. Il-Forzi Armati ta' Malta inġabru fi Pjazza Ħelsien quddiem il-Parlament maqsuma f'erba' stakkamenti. Minn hemm flimkien mal-banda immarċjaw tul triq ir-Repubblika bil-qofol jintleħaq fi Pjazza San George. Spikkaw it-tfal li wara li l-pjazza nħasdet bl-isparaturi tas-soldati ħarġu jiġbru l-iskra ta' ċużati. Xi ħaġa li tista' tgħid issir kull darba li jkun hemm parata tas-soldati.